Proġett ta' 5 miljun euro qed jara l-iskola sekondarja Kulleġġ San Tomas More taż-Żejtun tissebbaħ u titkabbar biex minn waħda antika issir waħda moderna u aċċessibbli għal kull student. B'ħidma li bdiet fis-sajf li għadda, l-iskola li llum għandha madwar 60 sena qed tinbidel fi skola moderna hekk kif ma' kull blokka qed jinbena sular ieħor u saħansitra l-klassijiet qed jintremaw mill-ġdid. Inbidlu wkoll is-sistemi ta' dwal, elettriku, ilma u dranaġġ u twaqqgħu is-soqfa fejn hemm bżonn. Il-kap tal-iskola Anna Spitieri spjegat kif il-proġett qed isir f'fażijiet biex l-istudenti ma jinħarġux kollha f'daqqa mill-iskola. Diġà għandna żewġ blokki lesti, blokka numru 1 bħalissa qegħdin fih u blokka numru 2 u beda anke x-xogħol fuq blokka numru 3 sabiex ftit l-iskola kollha tieħu l-kostruzzjoni ta' solar ġdid u refurbishment qawwi illi tant kellna bżonn. Student li qed tistudja biex issir stilista tax-xahar stqarret kif il-laboratorji ġodda fl-iskola huma attrezzati bl-aħjar apparat. Issa salon fil-verità, allura jitalmu jisabedin fil-post tax-xogħol fil-futur tagħhom. Student li qed jistudja s-suġġett vokazzjonali tal-medja stqar kif għalih hija opportunità sabiħa li ta' kuljum qed jitgħallem fuq l-iktar apparat modern. Din il-kamra hija vera spazjuża, għandna computers up to date, anke l-cameras, għandna ħafna equipment. Il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici spjega kif huwa importanti li s-sistema edukattiva toffri opportunità ugwali lill-istudenti kollha. Għaldaqstant huwa importanti li l-iskejjel ikunu attrezzati sabiex l-istudenti jkunu jistgħu jistudjaw fuq l-apparat li jintuża fl-industrija llum. Hawnhekk qed isir investiment importanti ħafna mhux biss biex tittejjeb il-klassi biex l-ambjent ikun isbaħ, imma anke biex ikun hawn il-labs sabiex student li jagħżel ċertu suġġetti ikun jista' jitgħallem is-suġġetti applikati u vokazzjonali propju fl-istess kulleġġ li jkun qed imur fih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.